Merħba tfal! Il-ktieb li se naqraw illum jismu Evviva Wiżżu għalaq Sninu u huwa miktub mill-Lora Wall u Illustrat minn Rebby Vella. Ejjew naraw fuq xi x'inhu dan il-ktieb. Wiżżu għalaq Sninu. Amanda għamlet festin lil Wiżżu. Stiednet lil Teddy, lil Ġurdin u lil Dolly. Stiednet ukoll il-ħbieb tal-iskola. Amanda u l-mama nefħu l-bżiżaq. Amanda ħmiet kejk. U hekk dendlet Evviva Wiżżu. Il-festin beda. Stenna naqra. Fejn hu Wiżżu? Wiżżu, fejn mort tistaħba? Il-mistennin waslu. Kemm ġabu rigali. Ma nistgħux nibdew il-festin mingħajr Wiżżu? Qalet Amanda. Forsi qed jilgħab noli. It-tfal fittxew lil Wiżżu. Wiżżu! Wiżżu! Amanda fittxitu fil-kamra tal-banju. It-tfal fittxewh taħt is-sufan. Fittxewh fil-kamra ta' Amanda. Wiżżu ma der imkien. Fittxewh fil-kurutur. Ħadd ma seta' jsib lil Wiżżu. Il-mama ħarġet fil-ġnien. Wiżżu! Wiżżu! Min hemm wara l-arloġġ? Ħadd ma seta' jsib lil Wiżżu. Ara fejn hu Wiżżu? X'qed tagħmel? Kulħadd daħal fil-kamra. Bom! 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 Sabu straġi sħiħa. Amanda ferħet kif rat lil Wiżżu. Fejn kont Wiżżu? It-tfal kollha ferħu bih. Evviva Wiżżu! X'se nagħmlu għall-pasti? M'hemmx tagħmel, qalet il-mama. Għandna pasti oħrajn. Hemm il-logħob u hemm ħafna u ħafna rigali. Awguri Wiżżu! Dan l-isbaħ festin, qalet Amanda. Onk qabel Wiżżu. U b'hekk spiċċa dan il-ktieb. Issa llum tfal, ħanaraw kif nistgħu nagħmlu kartolina għal għeluq snin Wiżżu. Il-kartolina ħad tiġi tidher xi ħaġa hekk. Kull m'għandna bżonn biex nagħmlu din il-kartolina hija biċċa kartonġina, tista' tkun liema kulur tridu. Għandna bżonn pipe cleaner bħal dan, ukoll il-kuluri jistgħu jkunu li tridu intom. Tnejn minn dawn. Għandna bżonn xi kuluri, jistgħu jkunu tal-lapis jew inkella crayons. Għandna bżonn lapis jew biro jew tnejn. Għandna bżonn kollha u xi affarijiet oħrajn li nistgħu niddekoraw bihom. Mela l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu hija li nitwu l-kartonċina fit-tnejn. U fuq quddiem niktbu xi ħaġa lil Wiżżu. Jien hawnhekk ktibt awguri feluq sninek u ħanerġa' nikteb l-istess ħaġa. Dan tistgħu tiktbuh jew bil-kuluri, jew bl-lapis, jew bl-absijiet tal-kuluri li tridu.
Sewa? U mbagħad jiena hekk lil Wiżżu għamiltlu qalb. U nistgħu nerġgħu nagħmlu l-istess. Sempliċiment naqbdu l-pipe cleaner u nitwuha forma ta' qalb. U mbagħad naqbdu il-pipe cleaner forma ta' qalb u l-pompoms u waħluhom fuq il-faċċata tal-kartolina jew fejn tridu. Naqra kollha. U mbagħad fuq naħa ta' ġewwa jiena ktibt lil Wiżżu minant Miss Audrey. Sewwa. U mbagħad fuq din in-naħa u anke hekk tistgħu taqbdu l-kuluri u tpinġulu li tridu. Tistgħu tpinġu xi rigal, tistgħu tpinġu xi bużżieqa. Jien hawnhekk pinġejtlu cake u hawnhekk biex nagħmel xi ħaġa differenti ħanpinġilu bużżieqa. Tistgħu tpinġulu affarijiet li nassoċjaw ma' xi festin bħalma kellu Wiżżu feluq Sninu. Sewwa? U hawnhekk ukoll tistgħu tpinġulu xi ħaġa. Pereżempju, tistgħu tagħmlu qalb. Jew inkella tistgħu tagħmlu xi stilla. Tistgħu tagħmlu li tridu. U mbagħad fl-aħħar li għamilt jiena sibt dawn l-antraċjoli bħal dawn u waħħalthom bil-kollha madwar il-kartolina. Grazzi tal-li kontu miegħi tfal. Nisperaw li jogħġbitkom din l-istorja. Jien insellmilkom u nerġa' narakom.